Kull xarejn jew 3 xhur qegħdin ngħixu Titanic fil-Mediterran. Hekk qabel ir-realtà kera ta' traċedji li qed iseħħu fil-Mediterran, iċ-Chairman ta' GM International Services Limited, John Gauci-Mestre, dan fil-Konferenza Internazzjonali Mare Forum li saret tal-ewwel darba f'Malta. Forum li jilqa' fih numru ta' industrijalisti lokali u internazzjonali fil-qasam marittimu u tal-enerġija fir-reġjuni tal-Afrika, il-Mediterran u l-Ewropa. Fit-Titanic mietu 1500 ruħ. Aħna qegħdin ngħixu Titanic fil-Mediterran kull xarej 3 xhur qed ngħixu Titanic. Huwa ħeġġeġ lil dawk kollha involuti fil-qasam biex jgħinu ħalli tinstab soluzzjoni għall-immigrazzjoni regolari e kif eluf ta' vittmi qed jispiċċaw marqa. Li nispera li bħala riżultat ta' din il-konferenza nagħmlu suġġerimenti pożittivi to the powers that be kif jgħidu lill-awtoritajiet li forsi fl-aħħar xi ħaġa jibda jsir konkretament biex almenu jekk ma nsolvuhiex innaqsu ftit minn din il-katastrofi umana. Intant il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi qal li permezz ta' dan il-forum jinħoloq aktar għarfien dwar l-opportunitajiet li s-settur marittimu joffri biex jinħolqu aktar xogħlijiet ġodda fl-ekonomija marittima. Żied jgħid li hemm diversi sfidi li jistgħu jinbidlu f'opportunitajiet fosthom billi tkun adottata politika integrata fejn it-tkabbir fis-swieq tal-enerġija, iż-żejt u anke l-gass ma jippreġudikawx l-industrija marittima.